Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Inġbarna fl-imkien ħut il-eżis, mhux biss biex niċċelebraw jum il-mulej il-ħadd, imma llum it-tielet ħatta matul is-sena dedikat lill-kelma ta' Alla. Aħna ngħixu mhux biss bil-ħobs, tgħidilna l-Iskrittur, imma wkoll bil-kelma, b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Il-ħobs jgħajjex il-ġisem tagħna, l-kelma tgħajjex l-ispirtu tagħna, tgħajjex il-personalità tagħna. Biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw din il-kelma, jew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu lil mulej maħfra b'umiltà u b'sinċerità. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emin u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, lill-Anġli, lill-Qaddissin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddejs, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont il-kelma tiegħek biex fisem ibnek il-għażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Alla bħalma qabel fil-moddi kien mela blajb l-art ta' Zebulun u l-art ta' Naftali, hekk issa fl-aħħar isebbaħ it-triq tal-baħar, lemm il-Ġordan, il-Galilija tal-Ġnus. Il-poplu li kien miexi fid-dlam radaw l-kbir. In-nies li joqogħdu f'art id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart lena. Huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmat li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spalleħ u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fjum Midjan. Din hija l-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Minn min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi quddiem min għandi nitwerwer? Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt lill-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jienu nħares lejn it-tempju tiegħu. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Nemmen li għad nara tjieba tal-mulej f'art il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek. It-tama fil-mulej. Il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Tieni qari.
Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Korintin. Nitlobkom ħuti f'isem Sidna Ġesu Kristu biex tkunu taqblu fi kliemkom u ma jkunx hemm firdiet fostkom. Kunu maqudin kif imiss, ħsieb wieħed u fehma waħda. Ħuti, in-nies ta' Kloji qalu fuqkom li fostkom hemm it-tilwim. Irrid ngħid jien li kull wieħed minnkom qiegħed jgħid jiena ta' Pawlu u jiena ta' Apollo u jiena ta' Kefa u jiena ta' Kristu. Jaqgħu Kristu mifrud, forsi Pawlu kien li jissallab għalikom jew f'isem Pawlu tammittu. Kristu ma batniex biex nagħmmet iżda biex inxandar l-Evanġelu, mhix bi kliem l-erf sabiex ma jiġix fix-xejn is-salib ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Ġesu xandar l-Evanġelu tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' Mart fost il-poplu. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Meta Ġesu semma li kienu arrestaw lil Ġwanni, warrab lejn il-Galilea. Telaq minn Nazaret u mar joqgħod Kafarnaum qrib il-baħar fl-inħawi ta' Zebalun u Neftali biex hekk iseħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija meta qal: Art ta' Zebalun u art ta' Neftali, it-triq tal-baħar, art li hemm il-Ġordan, Galilija tal-ġnus. Il-poplu li kien qiegħed fid-dlam ra dawl kbir, dawk li kienu fartu dell il-mewt, idda dawl għalihom. Minn dak iż-żmien, Ġesu beda jxandar u jgħid: Indmu, għax is-saltna ta' Smewwiet waslet. Huwa jdur ma' xatt il-baħar tal-Galilea li maħżew ċaħwa, xmun jgħidulu Pietru u Ħindrej qegħdin jixħtu wixbiek fil-baħar għax kienu sajjieda. U qalilhom: Ejjew warajja u nagħmilkom sajjieda tal-bnedmin. U minnu fih telqu wixbiek u marru warajh. Wara li mexa minn hemm ra żewġ ċaħwa oħra, Ġagbu ta' Zebedew u Ġwanni, qegħdin fid-dajsa ma' missierhom Zebedew iżewwu iġbiek tagħhom u sejħilhom. Minnu fih telqu id-dajsa u lil missierhom u marru warajh. Ġesu dar il-Galilea kollha jgħallem fis-sinagogi tagħhom, ixandar l-Evanġelju tas-Saltna u jfejjaq kull xorta ta' Mart u djufija fost il-poplu. Il-kelma tal-mulej.
Meta insemmu l-kelma Bibja, sfortunatament xiġi f'moħħna regoli, kmandamenti, liġijiet. Imma l-Bibja mhix hekk. Għadna kif smajna l-Vanġelu. Tafu xi tfisser il-kelma Vanġelu? Tfisser aħbar tajba. U regoli, kmandamenti u liġijiet aħbar tajba, le, mhumiex. Mena jekk mhumiex regoli, liġijiet u kmandamenti, l-Bibja x'inhi, il-Vanġelu x'inhu. Għadna kif smajna il Ġesu imur fil-Galilija bħalma id-dawl imur fid-dlam. Kull fejn ikun hemm Ġesu, kull fejn ikun hemm il-Vanġelu il-kelma, jidħol id-dawl fejn hemm id-dlam. Tgħidu li aħna x'id-dlam għandna. X'id-dlam kellhom Pietru, Indrija, Ġakobu u Ġwanni. Li fil-Vanġelu tal-lum smajna li kif semgħu il-kelma malajr minnu fih ħallew kollox u telqu warajh. L-aħbar it-tajba, il-Vanġelu jfisser il-kelma Vanġelu tfisser aħbar tajba, tikkonsisti fli aħna dixxiepli ta' Ġesu. Fil-fatt li aħna msejħin mhux biex ngħixu bħala bnedmin mitluqin kulħadd tar-rasu. Bħalli kieku waqajna fid-dinja bla doċċ, ħadd ma jaf bina, u kull wieħed u kull waħda minna jrid ifendi għal rasu. Irid jara kif jagħmel biex isalva ġildu u jekk hemm bżonn ukoll għaskapitu tal-ieħor jew tal-oħra. Aħna ninsabu fid-dinja biex inkunu dixxiepli ta' Ġesu għax hu l-iben ewlieni tal-missier. Imsejħin biex nimxu warajh biex aħna wkoll inkunu ulied tal-missier u nħossuna ulied veri tal-missier. U allura jekk aħna ulied veri ta' dan il-missier, aħna wkoll aħwa ta' xulxejn. Il-persuna li hemm ġembek bħalissa fil-Knisja, anki jekk inti ma tafiex, hija aħuk, hija oħtok. U l-ħbieb, il-mara, ir-raġel, aħna nażluhom, imma lil-ħuk, lill-oħtok, inti tilqaħħom, ma tażilhomx. U allura żewġek, martek, il-ġenituri tiegħek, ħutek, minn barra li huma raba tad-dem tal-familja huma ħutek u liet il-missier f'Ġesu. U dejn biddel il-perspettiva kollha tal-ħajja tagħna. Isejħilhom tnejn aħwa. Propju biex jurina illi l-koll kemm aħna li msejħejn aħna aħwa. Aħna ħutu saħansitra. Tant illi meta darba marru jfittxuh qalulu hemm ommok u ħutek qegħdin jistennew barra, qalilhom min huma ommi, min huma ħuti. Huma dawk li jisimgħu l-kelma ta' Alla u jwettquha, dawk huma ommi u ħuti. Ukoll il-Vanġelu tal-lum jurina xiġifieri timxi wara Ġesu. Ma talabhomx biex ma jibqgħux sajjieda Ġesu lil Pietru, lil Indrija, lil Ġakobu u lil Ġwanni. Imma saru sajjieda b'differenza. Sajjieda tan-nies, jaqbdu n-nies, x'irid jgħid biha Ġesu. Kif Ġesu mexa fix-xatt tal-għadira tal-Galilija, hekk ukoll jimxi hemm fejn ngħixu aħna. Interessanti dan il-Vanġelu tal-lum, għax Ġesu ma jsejħilhomx fil-Knisja lil dawn id-dixxiepli, ma jsejħilhomx fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Imma jsejħilhom fil-post tagħhom tax-xogħol. Hemm fejn taħdem, Ġesu isejjaħlek.
hemm fejn taħdem b'dak li tagħmel. Int tista' tkun ħoħ, tista' tgħix ta' iben ta' bint il-missier. Mhux biss isejħilhom waqt li kienu qegħdin jaħdmu. Kienu qegħdin jitfgħu xbiek Pietru u Indri. Ġwanni u Ġagbu kienu qegħdin isewwu xbiek waqt ix-xogħol. Ġesu ma jitlobhomx ibidlu x-xogħol, fil-fatt jagħmilhom sajjieda tal-bnedmin. X'jiġifieri? Mhux sajjieda tal-ħut imma tal-bnedmin. Ix-xogħol tiegħek tagħmel x'tagħmel. Irid ikun xogħol li bih taqdi lill-bniedem, li bih terfa' lill-bniedem. Tagħmel x'tagħmel. L-ewwel qabel kollox mhux il-ħut, mhux il-profitt, mhux se taqla mix-xogħol, kemm se tigwadanja mix-xogħol, kemm se tagħmel suċċess fix-xogħol, imma l-bnedmin kemm se tkun għaddej tal-bniedem, għaddejja tal-bnedmin b'dak li tagħmel. U allura meta Ġesu fil-Vanġelu jitlob lin-nies biex jikkonvertu, indmu, mhux qiegħed jitlobhom biex ma jibqgħux jagħmlu dak li kienu qegħdin jagħmlu qabel. Le. Imma jitlobna Ġesu biex inbidlu l-mentalità, inbidlu l-mod ta' kif naħsbuha. Mhux qed jitlobna biex jekk konna nidgħu ma nidgħux. Jekk konna nervużi ma nibqgħux. Mhux dik qed jitlob Ġesu. Dik ftit wisq. U dik ma tkampax fit-tul. Imma Ġesu qiegħed jitlob biex inbidlu l-mod ta' kif naħsbuha. Aħna wlied il-missier. U kull kelma li jgħidilna l-missier jgħidha għall-ġid tagħna. U jekk illum qed nagħtu importanza lil din il-kelma lil Ġesu li jimxi fit-toroq tagħna llum, għax il-Vanġelu mhux għajr Ġesu li jimxi fit-toroq tagħna llum u jkellimna llum. Qegħdin nagħtu importanza lil ferħ tagħna, lil-lejna tagħna. Jien inkun tassew ferħan kuntent fil-paċi miegħi nnifsi u mal-oħrajn jekk ngħix dak li jien iben tal-missier, bint il-missier. U hija l-kelma talla li tallimna, li tedukana, li tiffurmana f'din is-sitwazzjoni l-ġdida. Għandna bżonn nisemgħuha l-kelma talla. U nisemgħuha kontinwament inkella nibqgħu bl-idea ta' Alla ta' meta konna għadna żgħar. Alla ma jkellemniex f'moħħna, insewa. Alla ma jkellemniex f'qalbna, insewa. Alla jkellemna permezz tal-kelma tiegħu. Ma nistax ngħid għax qed inħoss li Alla qiegħed jgħidli qed nisma' lili nnifsi. Alla jkellemni fil-kelma, fil-Vanġelu. U f'din is-sena li qegħdin niddedikaw il-ħidma kollha tal-Knisja f'Għawdex għall-kelma talla, f'din is-sena sejrin inqasmu minn għada sa ras ir-Randan matul dan ix-xahar li ġej bejn 22 ta' Jannar sa 22 ta' Frar. Qegħdin inqasmu f'kull dar, allura se jiġu jħabtulkom il-bieb f'kull dar biex iqasmu l-Vanġelu ta' San Mattew. Dan il-Vanġelu se jiġi imqassam f'kull dar għaliex? Għax jekk aħna rridu ngħixu tassew dak li aħna u li Alla, irridu nkunu mitħla ta' dan biex nitalmu x'jiġifieri u kejf u x'jaħseb Alla fuqna. Il-bqija nibqgħu sempliċement nesprimu l-opinjonijiet tagħna, l-ħsibijiet tagħna. U intom tafu li hawn ħafna ideat u konvinzjonijiet żbaljati dwar Alla. Ħafna. Għax jien naħseb illi għax jien jidher le, hawnhekk għandna kollox fil-Vanġelu. Għandna kollox. Mhux taħseb int jew x'jidhirlek int. Le. Imma x'jgħidilna l-mulej
permezz tal-kelma tiegħu. Għalhekk inħeġġiġkom biex verament tilqgħu din il-kelma ma mhux biss. Tinqdew bija taqrawha din il-kelma. Jalla ma jkunx ħela ta' flus. Maħniex se nixbru flus, maħniex se nitħallsu ta' dan il-ktieb. Dan il-ktieb huwa bla prezz. Imprezzabbli. Biex ma jkunx ħela imma ta' flus, ejjew kull wieħed u kull waħda minna nippruvaw nagħmlu l-aħjar użu minnu. Fil-bidu tiegħu hemm introduzzjoni li tista' tgħinna kif nitolbu b'dan il-Vanġelu. Għaliex il-Vanġelu ta' San Mattew? Għax kif għadkom kif smajtu fil-Vanġelu tal-lum, fil-ħdud ta' matul din is-sena, se nisimgħu il-Vanġelu skont San Mattew. Il-Mulej jagħtina li nożżu dan id-don, dan ir-rigal tal-kelma li qiegħed jagħtina. Seħa tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem, salbuha lina, Ponzu Pilatu mietu difnu. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema. Qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tbien. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nistqar mudija waħda l-maħfra ta' tnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' spilli ġej. Amen. Missier Qaddis, nroddulek ħajr għad-don tal-kelma li huwa l-istess ibnek Ġesu spjegat u nfisser fil-kelma tiegħek l-Iskrittura. Nitolbuk aħna u nresqu t-talbit tagħna biex tiftaħ il-qalb u l-moħħ ta' kull wieħed u kull waħda minna ħalli nilqgħu id-doni tiegħek. Missier, il-ferħ tal-Knisja u li tavanġelizza. Għad il-qawwa lill-Knisja tiegħek biex bħala taqdi din il-missjoni b'fedeltà u b'imħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus sabiex l-għażliet tagħhom ikunu dejjem imdawla mill-kelma tiegħek u jaħdmu għal paċi fost il-bnedmin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Kompli mulej sejjaħ aktar ħaddiema fil-għalqa tiegħek biex iwasslu kelmtek fil-qalb ta' kull bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej, il-kelma tiegħek hija d-dawl. Ħadd tkun kelmtek li tmexxina lejk u lejn ħutna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu ilqa lill-familji, lill-morda u lil dawk li jieħdu ħsiebhom. Għamel li jġarbu l-ferħ u l-paċi tal-preżenza tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Inroddulek ħajr Missier Qaddis. Għaliex inti tatina mhux dak li aħna rridu jew nixtiequ imma dak li aħna verament għandna bżonn. Li l-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix wi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Sacrificio
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qabis li jemmu lej l-offerti tagħna u għamel li jkunu ta' fejda għad qaddis fis-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, nissuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Aħna nafu li għall-glorja tiegħek bla qies intwiżen lilna bnedmin dajfa u tipprovdilna wkoll għajnuna mill-istess natura dajfa tagħna. Bekk intader u tħenna l min jintilef u minn fejn ikun ġarrab it-telfien twassallu s-salvazzjoni tiegħek bi Kristu Sidna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs rat il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru il-mewt tiegħek. Mulej, nxandru bil-fer il-qawmien tiegħek, nistennew s-sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk
Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqattrom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kultant nistħajjel li qisna bħal dawk l-uliet illi ma jafux il-missierhom. Ikunu għaddejjejn bil-ħajja xorta waħda, ma meta jisiru jafu l-missierhom bħal tiġri xi ħaġa li tbiddlilhom ħajjithom kollha ta' taħt fuq. Mhux biss il-preżent imma l-passat u l-futur. U hekk jiġri meta nkunu mitħla tal-kelma talla illi tispjegalna, turina, tfehmna, tdaħħalna fl-esperjenza tal-missier tagħna tas-sema. Hekk jalla kull nisrani jkollu din il-grazzja. Irridu niftħu l-bieb aħna però. Kull wieħed u kull waħda minna rid jaqbadha f'idejh u jibda jifhem, jidħol f'din l-esperjenza qawwija tal-imħabba li Alla għandu għalina. Ejjew nduru lejh u nitolbuh flimkien. Missierna li inti fis-smewi, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum, għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. Iddaħħalniex fi tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubitna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek u għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li natuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Xtieq nagħmlikom żewġ avviżi marbutin propju anke mal-kelma ta' Alla. Għada il-ħadd fis-6:30 kif qed isir kull nhar ta' ħadd hawnhekk f'dan is-santwarju qed ikun hawn mument fejn nirriflettu fuq il-kelma ta' Alla, l-lezzjo divina. Nixtieq nħeġġiġkom ejjew inkissru r-rutini. Jekk forsi għadek qatt ma provajt, ipprova hija darba. Isma' l-kelma ta' Alla. Imbagħad laqa oħra ta' formazzjoni Marjana, jekk tassew inħobbu l-Omna Marija, ejjew infittxu li nsiru nafu xi ħaġa aktar dwarha. Għax ħadd daqs Marija ma jista' jgħinna ngħixu l-kelma. U għalhekk din il-laqa ta' darba fix-xahar tkun fis-sala tas-santwarju nhar l-Erba' li ġej fis-6:30. Permettuli nirringrazzja lis-Soċjetà tal-Mużew li tatna il-verżjoni tal-Vanġelu ta' San Mattew li se jkun fidejkom fil-familji tagħkom. Permettuli wkoll nirringrazzja lil dawk kollha li ħadmu. Kien hemm ħafna nies li ħadmu stinkaw biex din il-konsenja din lotja tal-iskrittura tista' ssir. U nirringrazzja wkoll lill-APS Bank li issussidja parti kbira mix-xogħol u mill-materjal. Grazzi b'mod speċjali lil dawk il-ħafna voluntieri li ser iqassmu l-Vanġelu matul dawn il-ġranet fid-djar tal-parroċċi tagħna. Il-mulej magħkom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.